L-Europarlamentari Laburista Dr. Miriam Dalli ġiet rikonoxxuta fost l-iktar 40 persuna influenti u li jagħmlu differenza madwar l-Ewropa f'dawn l-aħħar 5 snin. Dan skont il-pubblikazzjoni Politico li faħħar lill-Europarlamentari Maltija għall-abilità tagħha li tibni alleanzi li waslu għal politika b'saħħitha f'diversi oqsma. Fil-fatt il-pubblikazzjoni semmiet uħud mill-oqsma li Dr. Dalli ħadmet fihom bħal-klima, l-ambjent u l-migrazzjoni. Dan ir-rikonoxximent prestiġjuż wasal ftit xhur biss wara li l-istess pubblikazzjoni għarfet lil Miriam Dalli bħala waħda mill-politiċi li ser tħalli marka fil-politika Ewropea tul l-2019. B'reazzjoni għal dan ir-riżultat Dr. Dalli qalet li dan ir-riżultat huwa konferma ta' kif il-perseveranza u determinazzjoni jistgħu waslu għal bidla pożittiva. Żiedet tgħid li jekk l-elettorat jerġa' jafda fiha fl-elezzjonijiet li ġejjin, hija ser tkun qed taħdem bl-istess grinta u determinazzjoni sabiex Malta tkompli mixja favur il-kwalità tal-ħajja u x-xogħol. Miriam Dalli ġiet identifikata fost total ta' 751 membru parlamentari Ewropew. Id-39 persuna l-oħra ġejjin minn 18 pajjiż differenti u jinkludi persuni li llum għandhom irwoli importanti f'pajjiżhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.